jinġabar f'nofs ġurnata b'nazzi u jieħdok alla rida tgħid tista' tlissen grazzi meta l-mewġ jibda jiżdied u jsir iżjed qalil kemm tiflaħ tikkumbatti kull moviment sar tqil intlift fid-dinja tal-ħsieb sakemm fl-aħħar tbexxa bih illum nafx tofri il-ħajja tgħallim dan berin mirajja naf napprezza li xkenat ovvju ma nieħu xejn u qatt illum naf ġmiel is-saħħa għax għaraft in-nuqqas tagħha hekk dejjem nibqa' nissilet biex mill-ġdid inħossni li twilet meta nfittex ftit kemm pront ndur fuq dawk qrib dlonk lesti jagħtu widen jien lilhom dejjem insib meta l-pis tal-ħajja jintrefa' din ruħi ssib mistrieħ għax tirbaħ fuq kull sfida u tagħha jkun il-ġieħ intlift